Il-linja nazzjonali tal-ajru li se tibda topera mill-aħħar ta' Marzu li ġej diġà ħalset total ta' 200,000 euro f'titjiriet u akkomodazzjoni għal konsulenti. Dan apparti il-5 miljun euro li tħallsu f'konsulenzi varji. Is-siti The Shift News kien talab liċ-Chairman tal-Air Malta David Kulmi sabiex tingħata tal-informazzjoni dwar in-nefqa tal-kejjem Malta Airlines li ma talba kienet ġiet irrifjutata. Kien għalhekk li The Shift News ressaq talba skont il-liġi libertà tal-informazzjoni fejn propju staqsa kemm irċevit flus Knighthood Global li qed ħsieb it-tranzizzjoni tal-operat. Dejta pubblikata turi li minn nofs 2021 sal-aħħar tal-2023 Knighthood Global tħallset total ta' 4.5 miljun euro f'konsulenza. Barra minn hekk konsulenti oħra mill-istess kumpanija tħallsu 100,000 euro, separatament mill-kuntratt prinċipali. Mitlub jelenka l-ispejjeż fuq l-akkomodazzjoni li kliet u l-biljetti tas-safar, David Kulmi ta' biss informazzjoni parzjali fejn sqar li l-kont totali fuq l-hekk imsejħa extras tela għal 200,000 euro. Inizjalment David Kulmi li kien jitħallas 21,500 euro fix-xahar minn kell falliment tal-Air Malta qabbat lil Knighthood Global biex jgħinuh fil-pjan ta' ristrutturar li kellu jippreżenta lill-Kummissjoni Ewropea. U minflok twaqqaf mill-karga li kellu ta' Chairman tal-Air Malta, il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana żammew sabiex jissorvelja t-tranzizzjoni għall-linja tal-ajru ġdida u eventwalment jibda jmexxija.